mmexxija minn Dunġezment Manikaro li din is-sena tifakkar il-31 sena mill-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli flimkien niċċelebraw dina il-Quddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna it-triq tas-sema, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħen għalina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li minnek ġej kull ġid, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bil-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bil-ħaqq. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien, is-Sultan Aħab bat messaġġiera ma' Iżrael kollu u ġabar il-profeti fuq il-Karmel. Elija resaq lejn il-poplu kollu u qalilhom: kemm se ddumu titlajjaw min-naħa l-oħra? Jekk il-mulej u Alla, morru warajh. Inkella morru wara Baal, jekk kienu il-poplu ma rafx wieġeb. Elija qal lill-poplu: mill-profeti tal-mulej bqajt jiena waħdi, u l-profeti ta' Baal ilaħqu mal-450 wieħed. Għatuna żewġ gniedes, ħallu l-dawn jażlu gendusa lihom u jqattawh b'ċejjeċ u jqeduh fuq il-ħatab bla ma jkebsu n-nar. U jiena nħejji l-gendus liħor u nqedu fuq il-ħatab bla ma nkebbes in-nar. Intom sejħu l-Alla tagħkom u jiena nsejjaħ isem il-mulej. Dak l-Alla li jwieġeb permezz tan-nar, dan ikun hu Alla. Sewwa, wieġeb il-poplu kollu. Imbagħad Elija qal lill-profeti ta' Baal: għażlu l-gendus u ibdew intom, għaliex intom l-aktar fil-att. Intom sejħu isem l-Allat tagħkom bla ma tqabdu n-nar. Huma ħadu l-gendus li tawhom u ħejjewh. U bdew miżbieħ sa nofsinhar isejħu isem Baal u jgħidu: Baal weġibna. Iżda ebda kelma ma kien hemm u ebda tweġiba u baqgħu jaqbżu quddiem l-altar li kienu għamlu. F'nofsinhar Elija beda jiddieħak bihom u jgħidilhom: għajtu bleħenola għax tassew hu Alla għandu mnejn jinsab imħasseb jew imħabbat jew imsiefer inkella rieqed, ħajjistembaħ. U bdew jgħidu bleħenola u jqattaw ġisimhom skont id-drawwa tagħhom bis-sjuf u skieken sa ma beda jċarċar id-demm fuqhom. Għadda nofsinhar u baqgħu mitlufa sa ma wasal il-ħin tal-offerta tal-vittma. Iżda ma kien hemm ebda kelma, ebda tweġiba, ebda widen.
Elija qal lill-poplu kollu, ersqu lejja, u l-poplu kollu resaq lejh. U raġa waqqaf l-altar tal-mulej li kien iġġarraf. Elija ħa 12 il-ġebla skont l-att ta' tribujiet ta' wlied Ġakob li lilu l-mulej kien qallu Iżrael ikun ismek. U b'dan il-ġebel bena altar għal isem il-mulej, ħaffer madwaru gandott jesa daq żewġ sijan żerrija, qiegħed sewwa l-ħatab, qatta l-gendus u qiegħdu fuq il-ħatab. Imbagħad qalilhom: imlew 4 ġarar ilma u ferrawhom fuq il-vittma u fuq il-ħatab. Erġgħu għat-tieni darba qalilhom u reġgħu għat-tieni darba. Erġgħu għat-tielet darba reġa' qalilhom u reġgħu għat-tielet darba. L-ilma tferrex madwar l-altar u l-gandotta madwaru imtela bl-ilma. Fil-ħin li joffru s-sagrifiċċju, il-profeta Elija ħareġ fin-nofs u għajjat: Mulej, Alla ta' Abram, ta' Iżak u ta' Iżrael, uri llum li inti Alla fost Iżrael, li jiena l-qaddej tiegħek u li dan kollu għamiltu għall-kelma tiegħek. Weġibni, Mulej, weġibni, ħalli jkun jaf dan il-poplu li int, Mulej, int Alla, u li int dawwartilhom qalbhom lura. U niżel mar minant il-mulej u ħaraq il-vittma u l-ħatab u l-ġebel u t-trab sa ma xorob l-ilma fil-gandott. U dan raħ il-poplu kollu u nxteħtu wiċċhom fl-art jistqarru: Jahwe Alla hu, Jahwe Alla hu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Jienet lill-mulej in sidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Lem tagħhom ikatru dawk li jaħtru allat oħra, lil dawk ma nsawwabx id-demm sagrifiċċju, anqas isimhom ma nsemmi b'xuftejja. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti żżomm f'idejk xortija. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih fl-eminti qatt ma nitħarrek. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Int tallimni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Il-modijiet tiegħek għallimni mulej, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Il-mulej ma'kom. Jekk ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: xejn taħsbu li ġejt inwaqqa l-liġi jew il-profeti. Jien ma ġejtx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art, anqas l-iżgħar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd tiġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna tas-smewwiet. Imma min ħarishom u jgħallimhom, dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġesu fil-Vanġelu tal-lum juri ir-rispett li kellu lejn it-tradizzjoni ludija, lejn il-profeti u l-liġi. Xejn taħsbu li ġejt biex neqret
il-liġi u l-profeti. Iżda fl-istess moment, fl-istess nifs jiddikjara li ġie biex iwassalhom għall-milja tagħhom, għas-sens sħiħ tagħhom. Ġesu qiegħed jivvalorizza is-sabiħ it-tajjeb li hemm fil-liġi u l-profeti, iżda kien miftuħ għat-toroq ġodda li Alla kien qed jaħdem biex jipperfezzjona, jagħmel isbaħ il-liġi, il-profeti, mibnija fuq il-prinċipji tal-imħabba, il-ħniena, il-ġustizzja u l-fidi. Aħna wkoll imsejħin biex nivvalorizzaw is-sabiħ li hemm fil-persuna tagħna, fil-Knisja tagħna, fil-familja tagħna. U b'mod kostruttiv neżaminaw il-ħajja tagħna, l-ħajja tal-Knisja tagħna fuq il-prinċipji tal-imħabba, tal-ħniena, tal-ġustizzja, tal-fidi. U dak li hu sabiħ inżommuh u niżviluppawh, u dak li mhux sejjer tajjeb naraw kif jista' jsir aħjar. Iridu nkunu miftuħa għall-Ispirtu ta' Alla li jrid dejjem iġedded, isaffi, isaħħaħ lili, il-familja tiegħi, il-Knisja, il-komunità d-dinja. Ejjew nkunu miftuħin għal dak li Alla qiegħed jagħmel u jrid jagħmel fina, magħna u madwarna. Wara li smajna il-kelma ta' Alla, ejjew nersqu bil-fiduċja qudiemu u nippreżentawlu it-talbiet tagħna. Għall-Papa, għall-isqfijiet, is-saċerdoti u d-djakni, sabiex fidili għall-kelma ta' Alla ixandruha dejjem bis-sewwa nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għal minu responsabbli tal-ħajja pubblika, sabiex fil-ħidma tagħhom iħarsu dejjem id-drittijiet u l-kuxjenza tal-bnedmin nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għal din il-komunità sabiex tgħix il-liġi tal-imħabba nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fiskiet nagħmlu it-talb personali tagħna. Mulej Alla tagħna għatina li nħarsu il-kmandamenti tiegħek u nikbru minn jum għal ieħor fl-imħabba tagħna lejk u lejn xulxin. Bi Kristu Sidna. Amen. is-sagrifiċċju
tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ġiju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ixħed mulej ħarsa ta' tjieba fuq is-servizz li qegħdin nagħtuk u għamel li l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr. Għax int fit-tjieba tiegħek ħlaqt il-bniedem. Wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu, fil-ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-koll ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Fl-imkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti il-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina. Ħajl ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħ għal-kalċi radlek il-ħajr, birek, tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan u għal-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ laqgħu minn tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, bratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u bid-demm ta' ibnek nintlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja.
il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Għader missier ħanin lil ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla. Li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Saħħaħna mulej bit-qarbina li għamilna
biex għal-ħnina tiegħek ninħallu mill-irbiet ta' ħżunitna u nimxu l-qoddim fit-triq it-tajba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnah online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsellmilkom. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna smat talbtana eħlesejna u qafmana, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu s-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna għalik jismat talbtana, Ġesu li twilet għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irbiħ kollha u għejn lil dawk li l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-wiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-binuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha u għejn lil dawk li l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha u għejn lil dawk li l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima uri l-inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, dak Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna tnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha u wejn lil dawk li l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-glorja meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-Ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja, amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima uri l-inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha u għajn lil dawk li l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-glorja meta Sittna Marija ġiet inkurunata Reġina tas-sema u l-art u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, uri l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna tnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irbiħ kollha u wejn lil dawk li l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena ħajja ħlewwa t-tamatana, slima lik li l-ekinajt u għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mel-avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-irbiħ tal-purgatorju. Għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Ammen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina.
bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imnikti, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apposti, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tar-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi nubit tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek, mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlisin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Pubilju, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu lill-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.